dwar il-vuċi b'saħħitha u protezzjoni għad-dajjef għal persuna vulnerabbli lin. Kulħadd intitolat għal protezzjoni. L-Istat huwa obbligat li joffri l-protezzjoni. Aħna għandna l-korp tal-Pulizija proprju qiegħed imwaqqaf għalhekk biex joffri l-protezzjoni lill-ċittadini. Ġifieri l-istituzzjonijiet, l-awtoritajiet, ir-regoli, il-liġi nifisha qiegħda hemm mhux għal xejn biex ikollna r-regoli imma biex nidħlu fi struttura, rutina li meta nibdew ninqalgħu minnha. Kif jiġri ħafna drabi min ikun tajjeb ħafna biex jinterpreta liġi joħroġ mir-rutina għax jinterpreta bl-aħjar mod u b'mod kreattiv immens. Però importanti li nippruvaw inżommu mal-parametri u naħseb li hemmhekk fejn jidħlu ċirkostanzi li meta toħroġ mill-parametri u fid-dinja kreattiva u l-moħħ kreattiv u vera l-bambini jgħidlek. Biex inti tippratika t-talenti li jtik. Ma li tibda tippratikom, tibda toħroġ barra minn normalità. U tibda forsi jarawk eċċentriku, forsi jarawk abnormali, forsi jarawk avventurus iż-żejjed, kreattiv iż-żejjed. Imma imbilli l-importanti li jekk toħroġ barra mill forsi dak in-normalità li normalment ħadd ieħor jarak bħala normali, anke l-mod kif tiddeskrivi lilek innifsek, il-mod kif tinterpreta ċertu offert, il-mod kif targumenta, tista' tkun differenti u għandek tkun differenti u għandek tkun awtentiku għandak li tħoss. U żgur, għax l-identità hija unika. Dik, meta aħna ngħidu anzi jien inħobb nuża l-kelma, meta aħna ngħidu għax dak l-individwu sinja li huwa individwali. U allura inti għandek ikollok l-idejat tiegħek, però mhux li jkollok l-idejat illi twettaqhom u tipproteġi l-idejat tiegħek ukoll. Twettaqhom u tipproteġihom, però mbagħad hemm fine line, Karl. Li għalhekk imbagħad jinħass li hemm bżonn il-protezzjoni, għaliex hekk imbagħad fil-kollettiv din l-identità tiegħek, din l-individwalità tiegħek, se ta' ma jħsara lil ħadd ieħor. Xi mod, inti tista' jkun li ma tkunx intenzjonata u tista' tkun b'mod indiretta li qed tagħmel il-ħsara, forsi qed tħalli eżempju ħażin fuq il-familjari, fuq il-membri, fuq is-soċjetà. Għax tant inti u mbagħad ħriġ l-individwalità tiegħek il-barra mill-parametri forsi li huma stabbiliti u fuq il-karta għax nemmen li jiena twilit fawissu u allura il-lejos jgħidu li huma daqsxejn wild, ġifieri anki r-raġel jgħid li Marja Santa, ipprova kkontrolla ftit, insa minn fejn ġejja, insa n-natura tiegħek. Qed nimmaġinah bħalissa l-anfan jagħmel lek hekk. Għati naqra ċans, issa, Rome wasn't built in a day. Believe it or not, tallimt nistenna. Tallim u mhux nistenna, ġifieri tallimt li għandi nistenna, għandi nara u nara l-proċess kollu qabel ma nieħu deċiżjoni. M'għandhom tistenna? Mhux dejjem, m'għandhomx nistenna daqshekk. Għaliex? Għaliex ħafna drabi u hawnhekk irid ngħidlek l-individwu ir-regoli, is-sistema ma tikx ċans li tistenna. Is-sistema hemm dak l-enticement, hemm dak l-istigazzjoni. Jew maqbuża? Għax jew ħadd iġi maqbuż, jew għaliex qed jistennew xi ħaġa minn għandek illum malaj malaj, deċiżjoni. Ma dita malaj malaj ma taħsibx li saret hu stressanti fuq il-bniedem. Saret stressanti, pereżempju, jekk inti niftaħ kawża kontrik, tista' tistenna milli tibda tattakkana u targumenta lura, ma tkunx tixtieq tidħol f'dan l-argument u tweġġan il-ura u forsi tibda tiddefendi ruħek b'ċertu mod li. Aktar ċivili? Li se tħalli impatt mhux fuqi bħala l-avversan tiegħek imma mbagħad fuq il-familjar u l-membri pereżempju bħat-tfal. Imma jekk jiena nieqpa nenfasizza li rrid risposta minn għandek illum, inti se tagħmel. Mhux ħaddini dak l-illum. Tista' jista' tiddefendi ruħek bih bl-aħjar mod possibbli. Jista' jkun li qegħdin niġu u mmorru lejn l-individwalità u nħarsu lejha bħala the survival mode qisu l-aħħar tad-dinja.
palissa l-coronavirus xaġġara. Għarru nishtru laffarijiet, ix laħar, kważi kważi għan il-letikaw, jak nishtru te, taf kif li isna għan zommu laffarijiet għalina, għalix għada pita għada ma nafus se jġri. Ma l-individualità titħol l-egoizmu ma? Ħafna. Għalmi ma jikontrollax, il-bnida minn natura tija u egoist minnum fieħ. L-istint tal-bnida. L-istint u għaj. Jitik li tiproteġi li l-ek n-nibsi. L-ewel jitikollu u. Muxek. Iġifieri, fejn l-istat imbagħad qed jipproteġik ma jridx jipproteġik iż-żejjed? Fejn hommok u missierek qed jipproteġuk ma jridux ikunu over protective? Li lilek imbagħad joħolqu over protected, per eżempju inti? Ma naħsibx, per eżempju. Qed tkun hekk mat-tifla tiegħek? Qed tkun inqas mill-ġenituri tiegħek, per eżempju? Qed ikun differenti naħseb. Ovvjament għax kemm jiena u kemm Antwan differenti minn hawn hu missieri. Però l-prinċipju, l-valuri huma l-istess. Iva, naħseb illum se. Ġieli tgħidlek it-tifla tiegħek per eżempju ma ħanuħodha jiena did-deċiżjoni per eżempju? Id-deċiżjonijiet kollha jitoħodhom. Ġifiri dik hija. U tagħti pari li huwa sew li ċertu weta. Le, id-deċiżjonijiet toħodhom hi, però l-proċess biex naslu għad-deċiżjoni irinkunu ħdimnija, qarbilna, irraġunajna, u mbagħad tasal għall-konklużjonijiet tagħha. Karattru tixbaħ lilek jew lir-raġel? Mill-karattru ma nistax ngħid li tixbaħna għandha propju mħabba l-individualità u hija xi ħaġa li ħdimt fuqha ħafna fit-trobbija tagħha li rrid li din it-tifla ma tiġix assoċjata għala tiġbaħ il-mama u dik bħal mama u dik bħal papa. Dik hija Liżi. Jiġifieri Liżi. Mhux it-tifla tal-in. Le, mhux it-tifla. Tifla tal-in. Hija t-tifla tal-in, no. Tritu ma triċ miskejna. Le, ma tifimni. Bejna ħatoqgħod. Imma pereżempju, għandik eżempju. Qegħdin nitkellmu ngħidilha issa laqgħod 16 Liż. Jiena, per eżempju, ta' 16, 17, bdejt ngħid għal immur nagħmel xahar esperjenza Palermo, ġodarta Mother Teresa, mmur forsi nistudja barra. Daw it-tip ti kont avventuruża. Hemm bżed hi qalt li le. Qalt no. Qed li ġifieri no. Għax ħan saqsi, ħan indaħal. Qalt li no, ma, qalt li m'iniex interessata, qalt li għax jiena għawrid noqgħod magħkom. Issa jien. Jekk qed tisman il-mama, kienet tgħid li ħajja qassa fuq ras isu ħajja għax dejjem nivvinta. U bar, mhux li ma toħroġ tmur pereżempju parti minn scouts, minn youth fellowship. Hija persuna ta' aktar closeness magħkom pereżempju. Imma hekk aktar komda dejjem titqies illi kważi kważi tarakom iskom aħwa. Fis-sens qed tifni. Ma nittrattawiex issa t-tifla. Dikki naħseb jiena. Għalkemm hemm dik lid tal-om u li tal-missier, imma hemm dal-age gap bejnietkom li huwa kważi insignifikanti hux meta tarokom. Jiena tħaldaq xejn fuq il-Facebook u sibdaq xejn it-tratti insomma, ma tantx inaqsek dilettant għall-Facebook imma qed nipprova ma tantx inħobb. Vera. U għand il-messenger tiegħi blukkat, għax tant kemm messaġġi ma niftaħomx. Però tħaddaq xejn hekk jiena u bdejt dawk li jkunu public, probabbli għax m'iniex friends miegħek fis-sens minn. Imma nagħmlek friends imma ħajkolli neħil xi ħadd ieħor għax. Proset. Miskin, le, ta' la minnix. Le, mela, leħu l-papa, mux xorta, ma tħobbu t-morru tiklu. Ħafna. Jien minn ix-xinigi. Ta' trabjul idel li tajjeb. Ħafna tajjeb. U nissuġġerilek, ġifiri u għapost, verament. Tajjeb, is-sanajlek fej. U ħana iblu. Xider sabiħ ix-xol. Ħafna. Ħafna, ħabib ħafna ta' Antwan, ix-xef, kienu ħabib. Mela jien ħana iblu jien ħabib ta' Antwan. Ħabib ta' Antwan. Ek ħana iblu. Ara, il-ħabib ta' Antwan u maħbib tijaj. Il-ħabib tijaj u maħbib tijaj u kol. Imma ħaġa tal-iskantament, dejjem niskopri xi ħaġa ġdida, ħabib ġdid, imma li jkun ħabib propju isu familja. Taf kif xi kultant tibda tgħid il-ħbieb u jien qed jiġrili hekk, il-ħbieb li tant trabbejt magħhom tinqata isu u ma jkollokx ċans taw tgawdihom terġa' matul iż-żminijiet. U da' żmien qed ngħidu jien u Antwan qed ngħidu, ejn naraw ftit fejn qegħdin sħabna li
ilhom jgħidulna biex niltaqgħu magħhom, ilhom jgħidulna biex immorru ħarġa magħhom, insifru magħhom, qatt ma kellna ċans, dejjem xogħol, dejjem għax aħna xogħol fil-qogħdu, xogħol fil-għaxija minnha karriera hu. 16-il sena, 15-il sena għax din is-sena iddeċidejna li fil-għaxijiet ħadna break, ġifieri qed inħol qed inżommu dawk il-one-offs. Allora da tiġijiet tal-familja missjajna, tiġijiet tal-ħbieb, tiġijiet li issa sirna nieħdu pjaċir b'dik x'sa nagħmlu l-lejla. Iċemplinna xi ħadd intkom available żgur, ċaqna pakkejna tlaqna u lesti u tħammorru. Dik l-spontanjetà li jiena ma kontx imdorija biha l-spontanjetà. Inti persuna li kont tħobb li tipprova tippjana wkoll. L-spontanjetà kultant hija sabiħa. Konni inkwieta li ħanoħroġ barra mir-rutina, da' sef kont gravi. Diki, sibt ritratta edha bil-baby, ovvjament bliż. Mekka din dakku. Però tellajt kumment fuqu li xi ħadd kont qed fuq xi radio għandikum. Mela, kont fuq. U għallek xi ħaġa partikolari. Mhux fuq ir-ritratta għalli. Le, le, mhux fuq ir-ritratta. Semmih partikolari. U insomma, u inti għattilhom jiena m'iniex verġni għax jiena għandi. Le, għalli issa tilha biex tal-verġni. Qatlu laqas għatlu dak il-ħin isni. Imma kienet qed nitkellmu fuq suġġett politiku. Politiku, suġġett li jaħraq, suġġett. Tinteressak saret il-politika? Minn dejjem kienet tinteressani. Imma llum iżjed u iżjed? Illum tinteressani għaliex. Il-politika differenti llum minn qabel? Il-politika fix-xogħol tiegħi fil-liġi huwa l-istrument li rrid nuża jien biex nargumenta u nressaq punt u niddefendi lil xi ħadd skont il-liġi. Jekkem lakuni, jekkem spazji fil-liġi li mhux qed jiġu mill-quta, jew qed jiġu mill-quta ċertu nies imħabba fihom. Imma mhux qed jilħquhom forsi il-policies li għandna, l-implementazzjoni ta' ċertu affarijiet. Il-first lady tagħna mhux hekk bħalissa. Il-first lady. Persuna. Sinjura Abela nsellmula minn hawnhekk ukoll. Persuna ħelwa ħafna u persuna li ta' min jammira s-sapport li tagħti anke dawn ikunu persuni individwali li mhumiex qegħdin f'pożizzjonijiet faċli. Taqbel ma taqbilx mal-politika li ħadnu jew il-mod jew il-prinċipji, ċertu prinċipji. Naħseb li finalment meta tħares lejhom bħala umani tapprezza li f'dik il-pożizzjoni mhux ħadd itfa' lil tom dik kien ħerita. Tikkonsidra li toħroġ għall-politika jew le? Mhix xi ħaġa ma mhix xi ħaġa bħalissa qiegħda parti mill-grupp lead. Iż-żewġ partiti ħajru lin-nisa qegħdin iżjed biex joħorġu għall-politika? Mhijiex ħanerġa' mmur lura li kont qed ngħidlek għax inkella ma nkunx veritiera, ma nistax nieħu deċiżjoni fuq siq waħda. Jiġifieri huwa proċess li għadu l-bot ħafna biex nieħu deċiżjoni ngħid din hija linja, hija linja ġdida. Hija linja li tqal ħafna interess, hija linja li ovvjament jiena nħabba twiċċi magħha ta' kuljum għax ix-xogħol tiegħi bħala avukat jirrikjedi li jiena nitlob li istituzzjonijiet jimxu skont ir-regoli. Imma l-inkirkop minni l-avukat, l-awtriċi, il-kantanta. Lin, l-inkirkop ma nafx ngħidlek. All right, Lin Fawremela. Imma. DrLynn. DrLynn. Hija l-persuna li llum trading on eggshells, fil-fatt parti mill-korus huwa no more trading on eggshells. Din l-instabilità li rridu naraw fejn qegħdin se ngħidu ma' minn din. Maturità importanti, id-diplomazija importanti, il-prudenza importanti wkoll. Inti persuna li tixtieq ikollok ftit minn kollox? Jiena persuna li inħoss li din il-ħajja rrid ngħixha. Imma bil-mod kif irrid. X'qed tieħu l-aktar bħala professjoni tiegħek? Ma nistax ġejt f'pożizzjoni vera diffiċli. Qed insaqsihomluk għax ġejt jien ukoll. Pożizzjoni diffiċli. Però l-iżvok tiegħek huwa l-pjanu. Inti pereżempju l-programmi, għax anke meta kont nagħmel programmi niftakar kemm kont nieħu pjaċir niġi. At a point, kelli nieqaf.
Tajd li timmissja. Prezentatriċi u kol. Tajd li timmissja li inti qed titkellem. Skun li timmissja li taħs kemm tgħallimt. Minn għandi n-nies li jiltaqgħu. Imma wara ta' żmien kollu ma taħsibx li wasal iż-żmien illi bħala lin issa nindirizza lin illi għandha tiffoka pereżempju aktar fuq il-professjoni waħda minnhom pereżempju. Ma nistax, il-mużika mhijiex xi ħaġa li tajem mill-la. Ma l-mużika hija ħajtek? Il-mużika ħajti. Vol dir vera tiżvoga mal-pjano tal-dar? Mata! Jiena minn hawn niskuża ruħi ma' Antwan b'mod uffiċjali ma' Liżi inċedila, ġifieri u ċedili wkoll. Imma tant niqpa' wadi, pereżempju jkun hemm il-lob tal-futbol u jkun hemm il-da. Jibda jgħid li baxxilu naqra, ngħidlu le, jgħid li hemm sitt pjanijiet oħrajn, mur hemm il-headphones, għandek l-electric pianos, mur do hemm ħa nara biċċa logħba. Dak kun trid. Ngħidlu l-akwistiku. Mhux lil dak biss li nkun irridu ħdejja. L-Antwan nkun nixtiequ għax ma li nkun qed indoq xi ħaġa ġdida. Ngħidlu x'taħseb. Jew ma jgħid xejn, jew ma nitkellemx u ġi jgħid li tajba di. Ġrida. Allura dik ir-reaction tal-bidu meta jkolli l-muża nkun irrida minn għandu. Kollok tażel imma. Wasal f'punt li tażel. Għalfej għandi tażel. Għalxiex m'għandekx. Isnaħal iż-żewweġ m'għandekx. Għalxiex m'għandekx ta'. Jiena qed nifhmek tawol, onestament qed nifhmek, imma ħafna nies qed jistaqsu daw id-domandi forsi anke d-dar. Nista' ngħid m'għarrix nażel. Ma tistax. Ġifieri wasalt f'punt. U naqbel miegħek li tajt isma' le ħa ngħidlek tasal f'punt. Ħa nsejħa neġa' mmullura. Meta konna żgħar kienu jgħidulna tittażel. Le, ma tridx tażel. Meta konna żgħar trid tażel. Meta tkun żgħar tittażel, meta tkun żgħar esperimenta. Ara, ipprova bħal meta ngħidu tittinħaraq biex tkun taf kemm huwa kemm jaħraq in-nar, ġifieri. Jiena kontra dawn it-tip ta' filosofiji, ġifieri dawn huwa man-made biex ipoġġu l-persuna ġo struttura li jaqbel għalihom. Però jiena qed nara li l-din imbidlet anke wkoll fil-mod ta' kif taħsibha. Vera? Jiena qed narak għalkemm. Imbidilt. Imbidilt. Ma nħossniex imbidilt jien. Imbidilt, ħanilek għal xiex imbidilt. Għax jiena li nafek għal ħafna, ha? X'rin sena. Ma tafni żgħira. Le, inti kont żgħir ukoll. Ħana laq 49 sena. Le, ma lilhom il-ġurnata jien naħsibha bħalek, pereżempju, ħantik eżempju żgħira. Qabel kollha ngħidu nkun qegħdin barra minn Malta, pereżempju, mixjien saru l-offsinar u rajt ħanqud bil-ġilat. Ngħid le mhux sa nieħdu l-ġilat għax l-ewwel irid nieku. Mhux hekk jekk hemm bżonn nieħu tnejn eżatt. Le aħna hekk. Imma ma konniex hekk. Le. Pereżempju, qed inġib eżempju forsi żgħira di. Antwan kien iżgħir, ara kemm inbidilna u anki ġoddar. Anki ġoddar li jien minn dejjem hekk kont. Imma peress li hu jsajjar u pereżempju jekk jarani tħalt mix-xogħol jew tħalt id-dar u kelli jagħti tnieħu biċċa xi ħaġa. Li m'għandix taqsam xejn. M'għandix taqsam xejn. Kien jgħidlek. Kien jagħmel li qed insajjar. Ħadd ikollew. Kif kienet tagħmel il-mama preċiż. Isni għandi recording tal-mama. Allura jiena qegħda nitħolidha jekk nara l-mama ħanieħu qata. Għax ma nistax nagħmel niprovek qudiema. Taf kif għax is-suppost illum tiġini lebliba ħafna drabi u naqbel magħha għax inkun ħa nagħmilha mat-tifla u kemm il-darba nagħmilha mat-tifla u wara niskuża ruħi ngħid il-ara. Ngħid u nħarsu lej xulxin. Tajdi jien daqshekk ta' m'għandix ħabtiet iktar ngħidilha mkajjib m'għandix ħabtiet iktar ngħidilha ma ngħidlek x'nagħmlu. Mhux narbuh, ejja nżommuh. U kulu ktar tard. Qisu qed insibu kompromess ma' Antwan li kell ma nkunux ħlejnie. Mhux lejn Antwan biss li jien huwa valur u prinċipju tiegħi. Lissi kompromess fuq kollox fid-dinja sabiħ. Tipprova. Tipprova. Hija diffiċli biex issir fuq kollox. Mhux l-ewwel darba li tiġi wara ġurnata xogħol u twassal dan il-messaġġ anke fuq il-paġna tagħha ta' Facebook.
Se ngħidilkom il-verità, wara ġurnata xogħol xejn ma jkolli jaqt titnagħmel. Assolutament, però kieku dan il-pjanu jista' jitkellem, jgħidilkom taf għalfejn ma jkollha titagħmel xejn għax tiġu tiżvoga miegħi. Okej, il-kanzunetta x'ġelek tiktibat lili ilha miktuba din il-kanzunetta. Ilha miktuba. Ilha miktuba minn 2006. Għaliex issa? Għaliex issa? Għaliex? Għaxek? Le, għaliex meta kont qed niktab il-songs riċenti, songs ġodda u rrid nagħmel lilhom u qed nagħmel lilhom bħala album. Din il-kanzunetta bdejt ngħid imma l-lirika li kieku kelli niktibha llum. Tiktibha l-istess? Niktibha l-istess. Li kieku kelli u għada tinħass attwali. Hija xi ħaġa li meta ddiskutejta anki ma' Antoine u ma' Lizzy għax inkollox niddiskuti magħhom. Għattilhom ara fuq l-album se nagħmel le dik għamilha ma' that's a very good song. Għattilhom ma' di qalbi ilha li forsi antika tinsema antika jew forsi l-istil mhuwiex l-istess stil li issa kbirt iktar bih. Le, rridu li din il-kanzunetta tkun l-ewwel kanzunetta ġdida. Naħseb li naqbel magħhom għaliex kemm il-lyrics. Il-lyrics meta kont tkellimt ma' Richard li huwa l-persuna li konna din nitkellmu kif qed nitkellmu jien u int, l-ewwel darba qed nitkellem miegħu u qabad biċ-ċakkart qal li can you bring a piece of paper qed mela le u beda jniżżel punti wieħed wara l-oħra. F'salt wieħed fl-aħħar qal li what do you think about this song? Qatlu, lallu, qatlu, we've been talking about my experience, what? Qatlu, ħana jilek xa, konna zzurri dak iż-żmien. Qatlu, noqodu zzurri. Qatlu, let's go in the other room. Morna fil-kamra oħra, fuq il-pjano, tfajt il-lyrics li kiteb fuq il-pjano. Qatlu, I have a tune, kelli diġa tune f'moħħi. U bdejt indoqqa, uffittjat. Pinġuta. U ma biddilt xejn minna. Ok, għandi riklam ċkejken ta' minuta kollox ibqgħu magħna ftit ħin ieħor mal in dal-waqt ingħaqad magħna wkoll in-nutar Antonella Navarro l-ħin huwa 3 minuti. Bqgħu magħna. Aħna bqajna ndiskutu għax dak huwa issa bih. Lin, naħseb li pruvajna niskopru daqsxejn lil-Lin. Jiena offiċjalment nagħmellek stedina għal meta trid nistgħu nitkellmu fuq ħafna suġġetti jiena wint forsi nagħmlu dal-appuntament hekk jien naf anke darba fix-xahar ma jkunx ara xejn u niddiskutu affarijiet attwali affarijiet nikkonsultaw nikkonsulta miegħek u tagħmel sessjoni konsulta pereżempju. Veru, veru. Jiena naħseb li meta tisma' huwa xi ħaġa l-avukatura tagħtni ċans. Li nisma xejn minn barra, nisma s-sitwazzjonijiet ma ngħidilhomx problemi, għaliex illum ġew għandek bi problema. U jekk inti ġew għandek bi problema, se tipprova tgħinhom issib is-soluzzjoni. U jsibu kompromess biex mal-persuna jiena nemmen ħafna fil-medjazzjoni. Jiena għamilt perjodu li l-kelma problema fil-vokolabori tiegħi ma toġobniex u ma nużaħx diffikultà. Diffikultà għandi ostaklu. Hemm is-soluzzjoni. Ekku. Però on my own f'din il-kanzunetta hija l-soluzzjoni trid issibha inti, trid tkun kapaċi ssiba, tgħux tistenna li ħajsibuhilek ħadd ieħor, għax taf li meta xi ħadd jiġi mbagħad joffrilek is-soluzzjoni ma tkunx adattata għalik, ma tkunx kuntenta laqqas. Jiġifieri at the end of the day, isma' warbel, imma il-moħħ għalhekk għandu l-bniedem differenti mill-annimal. Hemm l-istint, hemm l-emozzjonijiet, hemm l-egoizmu, hemm il-biża, ikkontrolla bir-raġuni. Grazzi. Ħadgos ħafna il-għajt miegħek se lili għall-Antoine ukoll. U napprezza ħafna li sibda xejn ħin u anki wkoll se minor kanzunetta li telespettaturi. Le xtaqt li naqsam ma' telespettaturi tiegħek fuq dan l-istazzjon. Fuq kollox miegħek u ma' Romina, l-ewwel kanzunetta wara To Dream Again li erġajt rixt bħala. Jiena kanta awtriċi u anka fil-futur qarib se noħroġ kanzunetti oħrajn u nerġgħu jekk il-babin irid niltaqgħu, però mhux b'ċikka u mhux b'kombinazzjoni xtaqt li tkun inti
li tal-ewwel għaliex dejjem skont bħalma jgħidu l-first aider, il-persuna li tajt l-ewwel għajnuna meta kelli bżonn. Grazzi. U nibqa' nagħmel dan. Grazzi lilek. God bless you.